Mistenni tibdil sostanzjali fl-eżekuttiv tal-Kumitat Olimpiku Malti meta nhar l-4 19 ta' April issir il-laqgħa ġenerali li matula għandha issir l-elezzjoni għall-4 snin li ġejjin u għas-sentejn li ġejjin. Filwaqt li Giulio Paċibonello mhux ser ikun ikkontestat għal President għal kariga ta' Viċi President, l-uniku kandidat huwa William Beck illi Beck ser jieħu post Mark Kutajjar. David Azzopardi wkoll mhux ikkontestat fil-kariga ta' Direttur tal-Finanzi li ma' kariga ilu jħaddan għal diversi snin. Jirritorna bħala Direttur tal-Isport Ivan Balzan illi ġa kien fil-kariga 4 snin ilu iżda kien irriżenja ftit wara il-ħatra tiegħu. U ser jieħu post Mario Mikallef illi kien direttur għal dawn l-aħħar 4 snin. U għall-ewwel darba wara bosta snin ser ikun ikkontestat is-Segretarju Ġenerali Joe Cassar. Infatti sa 22 ta' Marzu meta għalqu nominazzjonijiet ġiet ippreżentata in-nomina ta' Marie-Thérèse Kuxkieri għal kariga ta' Segretarju Ġenerali. Għal kariga ta' 8 diretturi illi t-terminu tagħhom huwa għal sentejn mill-aħħar amministrazzjoni 3 membri mhux ser jikkontestaw. B'kollox 8 kandidati għal 8 postijiet vakanti u għal daqstant m'hemmx lok għal elezzjoni. Żammew posthom Beck, Dr. Luciana Attard, Dr. Kirill Mikallef Stafrace, Paul Sultana, Jonathan Vella u l-ex direttur tal-isport Mario Mikallef. Filwaqt li għall-ewwel darba fil-Kumitat Eżekuttiv l-ex atleta Charlene Attard, Maria Vella Gallia u Marie-Thérèse Kuxkieri fejn f'każ li ma tkunx eletta Segretarju Ġenerali allura tkun direttur għal sentejn.